Stħarriġ ippubblikat mill-Kamra tan-Negozju għal Għawdex u l-Awtorità għall-Iżvilupp Reġjonali ta' Għawdex juri li l-kundizzjonijiet tan-negozji tul l-aħħar sena f'din il-gżira baqgħu stabbli. 60% tan-negozji esprimew il-fjema li l-kundizzjonijiet li fihom jopera n-negozju tagħhom baqa' l-istess fl-aħħar sentejn, u għalhekk ma kellhomx tfixkil fl-operat tagħhom. Madankollu qalu wkoll li fost l-isfidi ewlenin hemm in-nuqqas ta' ħaddiema u żieda fl-ispejjeż tal-operat. Minkejja żieda fl-ispejjeż tal-operat iżda 60% qalu li m'għandhom ebda ħsieb jollu l-prezzijiet tagħhom matul is-sitt xhur li ġejjin. Dan għaliex skont dak misjub żieda fil-prezzijiet jaf tnaqqas l-aspettattivi tax-xiri tal-konsumaturi. Bil-parteċipazzjoni ta' 80 negozju għawċi l-istħarriġ qabbel is-sentiment tagħhom fuq sentejn separati sabiex tingħata stampa ċar ta' sitwazzjoni tan-negozji ta' Għawdex. L-istħarriġ jitkellem ukoll dwar l-impjiegi u jsib li kważi 40% tan-negozji żiedu n-numru ta' ħaddiema magħhom. Dan filwaqt li 50% tan-negozji qed jippjanaw li jżidu l-ħaddiema fi żmien li ġej. Ix-xejra deret l-aktar fis-setturi tat-turiżmu, l-manifattura u s-servizzi professjonali. Lil hemm mill-impjiegi mistoqsija dwar l-investiment li wettqu jew li għandhom f'moħħhom li jwettqu. Aktar minn nofs in-negozji qalu li fis-sitt xhur li ġejjin se jkunu qed iżidu l-investiment tagħhom, speċjalment fis-setturi tal-bejħ bl-ingross u bl-imnut, il-kostruzzjoni, l-arti u d-divertiment u s-servizzi tal-akkomodazzjoni u l-ikel. Fl-aħħar nett in-negozji qalu li l-aktar miżuri tal-budget għal din is-sena li ħallew impatt pożittiv huma żieda fil-paga minima u l-aġġustament tal-loli tal-ħajja, it-tnaqqis fit-taxxa tal-part-time u l-iskemi marbuta mal-proprjetajiet ta' Għawdex.